Għal numru ta' ġimgħat l-istat ta' Kerala fin-nofsinhar tal-Indja kien mifni barar kawża tax-xita qalila li niżlet fl-istaġun tal-monsun. Mijiet ta' nies tilfu ħajjithom u eluf spiċċaw litteralment b'xejn. F'Malta nsibu komunità ta' madwar 2000 persuna ġejjin mill-istat ta' Kerala. Minkejja li llum il-ġurnata jgħixu, jaħdmu u jistudjaw f'pajjiżna, xorta waħda dawn qatt għandhom l-eruq tagħhom f'Kerala. U aħbarijiet traġiċi bħal dawn iġeluhom iħossuhom aktar qrib ta' familjari, ħbieb u persuni oħra li ħallew warajhom fl-Indja. Il-komunità ta' Kerala f'Malta ingħaqdet f'assoċjazzjoni bl-isem ta' Malta Malayali Association u malli bdew jaslu l-aħbarijiet dwar dan l-arar mill-ewwel bdiet il-ħidma biex il-komunità f'Malta tgħin lill-popolazzjoni milquta minn din it-traċedja. Is-sibt filgħodu kienet organizzata attività ta' ġbir ta' fondi quddiem il-bini tal-Parlament fil-Belt. Attività karatterizzata mhux biss minn tqassim ta' informazzjoni, iżda wkoll sfin minn membri tal-komunità Indjana f'Malta. Kif spjegat lilna minn rappreżentanti ta' din l-assoċjazzjoni, il-popolazzjoni f'Kerala għandha bżonn flus b'mod immedjat biex il-familji jerġgħu jippruvaw jibnu mill-ġdid djarhom u l-ħajja tagħhom b'mod ġenerali. Our main intention of this campaign is to raise a fund to support our families and friends who are suffering in Kerala because of the flood. I would say most of the people become homeless and most of them stranded on their roofs during the flood. So they need to start from the very beginning. So they need the money to restart their lives. F'dawn l-aħħar jumejn l-aħbarijiet li qed jaslu minn Kerala taffew xi ftit peress li x-xita naqset. Minkejja dan iżda l-appelli għall-għajnuna għadhom qawwija. Actually, now we are hearing good news from Kerala because the rainfall is a bit settled down and now the water, the flood is going down now. So now people are on the way back home and they are cleaning and most of them lots of things and they are on the way to their normal life now. Il-komunità ta' Kerala f'Malta qed tappella biex il-Maltini wieġbu għal din is-sejħa ta' għajnuna. Għajnuna mmirata biex il-madwar 900,000 persuna affettwati mill-arar jerġgħu jibdew ħajjithom mill-ġdid b'dinjità.